Il-kellim mawlini tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Joe Giglio ħalla l-kap tiegħu waħdu fid-diskussjoni parlamentari li saret l-erba' filgħaxija dwar in-nomina ta' Dr. Consuelo Scerri Herrera bħala prim ħallef il-ġdid ta' pajjiżna. Dan wara li skada it-terminu legali ta' Dr. Market Kuti f'dan ir-rwol kostituzzjonali appena għalaq 68 sena. Minkejja li Giglio kien involut fid-diskussjonijiet dwar din il-ħatra bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni għall-aħħar xahar fil-Parlament xorta baqa' lura milli il-issen kelma u fatt magħruf kif indika l-Prim Ministru Berta Bela li l-kellim nazzjonalista ma kien komdu xejn bid-deċiżjoni finali tal-Oppożizzjoni kontra l-imħallef Scerri Herrera. Fl-aħħar jiem Giglio kien qed jgħid lin-nies qrib tiegħu li ma jistax isib raġuni waħda għala Consuelo Scerri Herrera m'għandix il-kredenzjali biex tkun il-prim ħallef il-ġdid, sansitra iddikjara wkoll li għandu rispett kbir lejn familta u li din il-ħatra hi mistħoqqa. Kien propju dan is-sentiment ta' Giglio u anke deputati oħrajn nazzjonalisti li wassal lil kap Elix Borg biex jibqa' ma jressaqat isem Dr. Scerri Herrera quddiem il-grupp parlamentari tiegħu. One News u informat li Giglio ukoll kien skomdu bil-kriżi kostituzzjonali l-Oppożizzjoni kienet se ddaħħal il-pajjiż fiha meta t-tlieta rifjutat li tiġi diskussa l-mozzjoni tal-Gvern dwar il-ħatra ta' prim ħallef ġdid. Wara ruling tal-Speaker u intervent mill-President Miriam Spiteri de Bono dwar riperkussjonijiet serji tal-aġir tagħha l-erba' il-kap tal-Oppożizzjoni spiċċa għamel U-turn u aċċetta diskussjoni u vot fil-Parlament anka jekk eventwalment spiċċa jivvota kontra xorta waħda, ċirkostanza li mistennija toħloq iżjed dissent intern fil-Partit Nazzjonalista.